Il-ballun jinsab f'saqajn il-Prim Ministru li għandu ħafna responsabilitajiet xi ġor. Din kienet id-dikjarazzjoni ta' Franco De Bono waqt il-programm inkontri meta mistoqsim x'se jkun qed jiġri minn issa il qudiem. Mela sewwa, mela l-Prim Ministru għandu ħafna privileġġji u diskrezzjonijiet u da. Imma mbagħad għandu responsabbiltajiet ukoll, u jrid iġorra. Mela għandu diskrezzjonijiet u, però mbagħad ir-responsabbilta tal-faħħint. Leħi. De Bono saħaq li x-xufier huwa il-Prim Ministru. Jiena m'iniex il-Prim Ministru, m'iniex ix-xufier. Jiena qed ngħidlek, jiena l-ballu mhux saqajja, żgur. Żid li ma jistax xejn ser jagħmel fil-Parlament fost oħrajn għaliex ma jafx se jkun qed jagħmel il-Prim Ministru nnifsu. Jiena pożizzjoni tiegħi ħatta, jiena jgħidu li x'ħadd tagħmel, mela jien naf x'jagħmel il-Prim Ministru. X'ħadd tagħmel fil-vot li jmiss, mela hemm xi vot quddiem il-Parlament. De Bono jisħaq li huwa diġà għadda messaġġ ċar biżżejjed. Jiena jgħidu x'ħadd tagħmel fil-vot li jmiss, jiena mhux fil-vot li jmiss, ġimagħtejn ilu kien hemm vot ta' sfiduċja fil-gvern u jiena stienek. Mux messaġġ biżżejjed ta' tajt li jista' x'ħajjiġri. Mela jien naf x'ħajjiġri, jien la niddeċidijin meta se jkun hemm vot. Forsi jkun hemm vot 4 xhur oħra, jien naf. Intant Franco De Bono intervjena wkoll fis-seduta parlamentari ta' 2 filgħaxija matul id-dibattitu dwar l-abbozz liġi dwar l-Unjoni Ewropea. De Bono refera taqbira tal-Gvern ma' karozza mixja puncture u hawn ukoll semma li xufier. Jekk inti qed issuq karozza jew xufiera ħalli ma ngħid xufiera. U inti ħallejt il-ħofor fit-triq, obqa' jdeħel ġo fihom, soqtal ġo fihom. Popru tajjeb, anzi jien naħseb dal-każ kien heavy duty. U jien qatt ma rajt xufier li jwaħħal fit-tajjeb. Bir-rispett kollu, speċjalment jekk hu stess ikun ħalla triq kollha ħofor. Tkellem ukoll dwar il-ħtieġa li pajjiżna jimxi l qudiem. Meta ma taqdifx il qudiem, meta ma tirriformax, ma tibqax fejn tkun il-kurrent ikaxkrek lura. Matul l-istess dibattitu intervjena wkoll id-deputat nazzjonalista Jesmond Muljet. Muljet iddikjara li f'pajjiżna hawn qaċċ għal tmexxija aħjar. Forsi hawn min isaqsima biex irid niġi l-lejla u l-punt tiegħi huwa dan. Hawn qaċċ għal governanza aħjar. Jesmond Muljet tkellem dwar l-istil ta' tmexxija illi jemmen fih huwa. Għalfejn jekk ikollok maġġoranza tista' tkun kbira ħafna, tista' tkun inqas kbira, tista' tkun waħda żgħira bħal mandu il-gvern bħalissa. Għalfejn dina għandha tiddetta b'mod assolut għal 5 snin. Matul id-dibattitu ta' 2 filgħaxija n-naħa tal-Oppożizzjoni tkellem il-kelliem għall-affarijiet Ewropej u żgħażagħ Luċjano Busuttil. Busuttil faħħar ħidmet il-Musek madankollu fakkar li l-iskrutinju għandu l-ewwel isir fil-Parlament imbagħad isir f'istituzzjonijiet oħra.